Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar approva proġett ta' 38 solar f'Taslima. Dan kien approvat b'7 voti favur u 6 kontra. Iċ-Chairman tal-Bord Vincent Kassar kien wieħed fost dawk li vvota kontra l-investiment f'Taslima għax qal li għad m'hemmx studju konklusiv. Waqt din il-laqgħa tal-Bord tal-Ippjanar, il-perit tal-iżvilupp f'Town Square Taslima, Martin Xwiereb, innota li 68% tal-art se tkun iddedikata għal spazju miftuħ. L-iżvilupp se jinkludi 242 appartament ma' 800 parkeġġ u r-restawr ta' Villa Drago. Michael Brigolio li tkellem bħala kunsillier tal-lokalità u soċjologu saħaq li ma jafx kif bi proġett li Taslima kollu qed jitkellem fuqu ma ġiex aġġornat is-Social Impact Assessment tal-2007. Estrid Vella, koordinatur ta' Flimkien għall-Ambjent Aħjar, sostniet li Benjoli ċaħħat li residenti mid-dawl u mill-arja u jbiddel il-pajsaġġ Malti għal dejjem. Il-proġett qajjem tħassib partikolarment dwar is-sistema ta' drenaġġ u traffiku fiż-żona għalkemm il-maġġoranza tal-bord iddeċidiet li l-affarijiet huma skont ir-regoli.